L-inkjesti maġisterjali, investigazzjoni li ssir sir bil-maġistrat f'każi li jistaw ifissru pina ta' iktar minn 3 snin ħabs, edin isiru biktar effiċjenza. Dan skont tarif li kiseb One News mil-orti fil-fat jirriżulta li għall ewwel darba f'bosta snin l-ammont tinkjesti maġisterjali pendenti nizel l inqas minn 1800. Dan fl-istess waqt li għat 18 fil-mija izjiet tinkjesti maġisterjali mill-li jinfetħu. Fl-2015 jina għal iktar minn 1000 inkjesta fil-waqt li fl-istess sena daħlu iktar minn 920 inkjesta. Dan ifisser li ftit ftit jistaw jibdow jina un u li kienu il-om snintu għal pendenti. Muma news, il-direttur ta' departiment tal-Urti Kriminali Doris Fenek, spiegat li t-naqiz kien possibli grazzi għal bidla fil-mod kif dit tiġi amministrata amministrat sistema. Fil-inkjesti -fil ħanajtek u ma il-magistrati -il li d-deriġu kollox. Aħna bħala amministrazzjoni ed emmek Biex naraw illi isxol u li il-xol u ma nifaxi u l xol l-esperti kunu u jisibu l-affarijiet li għandhom zon. Fil-orti tal maġistrati il-gvern wiret situazzjoni ta' beklog. Kinem zmin fejn il maġistrati mux dejem kienu jisibu rizorsi li jishtiju u biex jahdmu. Parti kollo xajmin paddejem nuru il-li għawek il ħidma għat-sir. Um, dejjem ikunaw il-fat il, il li il jinal u inkesti li izjet il-xol jibqaddej. Um, um, pala rizultati horu li jon osan kanaqra dak il-pressure li jem ken fuq il-magistrati u kemm fuq l-esperti kummenti ma news il-Ministru għal-ġustizja Owen Bonnici għall l-gvern u impenjat li matul din s-sena jisir iktar t-tjib fl-effiċenza tal-qrati kriminali sabiex biex bekk il-poplu jina ta' sistema ta' ġustizja aħjar li t-ixra l-pajizna.